Iktar minn 56% tal-postijiet tax-xogħol vakanti ma jintlewx minħabba in-nuqqas ta' ħiliet edukattivi mitluba minn min iħaddem, filwaqt li 43% jibqgħu vakanti minħabba attitudni u personalità inadekwata. F'ekonomija fejn kuljum jinħolqu madwar 18-il post tax-xogħol Jobs Plus, il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla u l-Malta Enterprise ikkummissjonaw studju dwar il-bżonnijiet fis-suq tal-ħaddiema. Min iħaddem qed isib problema f'dawk imsejħa soft skills u dwar dan tkellimna ma' Christine Schulz li ppreżentat dan l-istudju. Of course, technical capabilities are important, but they're generally taken as a given by employers. So those positions which are hard to fill most often, the reason cited are things like these soft skills, problem-solving skills, teamwork skills, and customer handling skills. Konsegwenza ta' dan min iħaddem qed idur fuq impjegati barranin, iżid l-ispiża r-reklutaġġ jew jolli s-salarji biex jitratta aktar applikanti. Fil-fatt, l-istħarriġ wera kif huma 29% ta' min iħaddem li qed jimpjegaw barranin fuq bażi ta' full-time. Kien għalhekk l-Ministru għall-Edukazzjoni Evris Bartolos stqar li s-sistema edukattiva Maltija mhix tipprovdi biżżejjed ħiliet minkejja li qed tipprovdi l-kwalifiċi. Stqar li hemm resistenza mill-kamp edukattiv biex isiru l-bidliet neċessarji fil-qasam edukattiv biex l-edukazzjoni tingħata xeħta iktar reali. L-istħarriġ wera kif l-ikbar talba minn min iħaddem hija għall-iskrivana. Mhux biss għax dawn il-postijiet qegħdin jiżdiedu, iżda dawk vakanti mhumiex qed jintlew minħabba applikanti li huma kwalifikati iżejjed jew inqas minn dak mitlub. Il-bżonn għal dawn il-ħaddiema u l-problema ta' nuqqas ta' persuni adekwati mistennija tikber fit-3 snin li ġejjin. Felix Borg minn Jobs Plus fisser kif l-istħarriġ juri li talba għal xogħlijiet elementari li jeħtieġu biss kwalifikazzjonijiet sa livell ta' O-levels jew inqas qed tonqos. Fil-waqt li min ħaddem dejjem qed ikun iktar eżiġenti fil-kwalifiki li jfittex, l-ekonomija Maltija għandha wkoll bżonn persuni li jagħmlu xogħlijiet bażiċi, elementari, mhumiex xogħlijiet degradanti u ma xogħlijiet essenzjali wkoll. Però daw qed jonqsu. Allura nagħmel appell li żgħażagħ tagħna, speċjalment dawk li għadhom kif spiċċaw l-iskola obbligatorja, li jkun aħjar jekk ikomplu jistudjaw fil-qasam akkademiku jew fil-qasam vokazzjonali. Minkejja li l-istudju juri li fl-aħħar 3 snin kważi 40% tal-kumpaniji rreklutaw ħaddiema bla esperjenza ta' xogħol, il-maġġoranza assoluta tagħhom qalu li għandu jkun hemm iktar kollaborazzjoni bejnhom u l-istituzzjonijiet edukattivi. Dwar dan il-Ministru Chris Cardona appella l-iktar integrazzjoni bejn id-dinja tal-edukazzjoni u tax-xogħol permezz iktar inizjattivi li jgħinu kemm lill-istudenti u kif ukoll lil min iħaddem.